Reno kien ilu miż-żewġ l-iltesi għal 8 snin. Bħala mastru daxxa huwa kellu ħafna xogħol, tant li ma setax jibqa' jaħdem waħdu u kellu jimpjega miegħu xi ħaddiema. Lill-martu qatt ma ħallija nieqsa minn xejn. Kellhom dar kompluta b'kollox. Kellhom ukoll tifel li semmewh Michael. Imma kif kważi jiġri dejjem, id-demonju jibda jdaħħal dembu. Raġel li kien joqgħod fil-qrib tagħhom, ċertu Victor, separat minn martu, kien irnexxielu jindeħes ma' Tessi u spiss kien jixtrila xi rigal ċkejken. Bej Reno u martu spiss kienu jqumu xi argumenti għax Tessi ma kienx tieħu pjaċir tara li l-żewġa jibqa' għaddej bix-xogħol anke wara l-ħin. Fuq hekk spiss kienu kollhom xi jgħidu u mhux darba u tnejn kienet teddu li titilqu jekk jibqa' sejjer hekk. Reno ma kienx jieħu għalija. Qatt ma emmen li martu kellha l-ħila tagħmel dan, imma fl-aħħar wasal l-aħħar. Tessi tkellmet ma' Victor u qaltlu x'kellha l-ħsieb tagħmel. Dak il-vili ħata fl-okkażjoni u offrilha li jmur magħha. Hekk sar, Tessi ġabret ħwejjiġha bil-mod kif ukoll tabina u telqet flimkien ma' Victor min jafa għal fejn. Jista' wieħed jaħseb x'ħass Reno meta darba minnhom mal-lura lejn daru u ma sabhomx hemm. Stenna fuq l-istenna, imma Tessi baqgħet ma deret qatt aktar. Kien kollu għal xejn li fittixha għax baqa' qatt ma saba. Din il-ħaġa li Reno tagħtu ġewwa, tant li bil-mod il-mod beda jabbanduna anke xogħlu u spiċċa biex qatt aktar ma mar lejn il-ħanut. Tgħid x'ġara mbagħad. Le, ma rajt il-ħatta, u għili b'titaw, dawnu li jedek. Le, tofti, imma kienu mija, jinħosni ħan il-ġenni. Xie kem għandu għuzmin, da tfal? It-tifel t-naxu, l-oħra t-minja. U għiwa, ta' t-naxu l-sena, kapaċi u għuħsib l-għakun li premjen. Inti t-tkellem ek, għax ma tafx tifelu. Ħanħallik, ħanara sibomx, u grazzi ħafna. Ta' fint, għax jim ma nafx. Sibtek sejr tara l-ħabta li jem il-pjazza. Aħjar impittax nġabba li jeddar, għax xita ġeja. Int wahdek te jxren. Li li ħat ma jahmenni. Int mandekx familja, minn dem xtaq tinsaqsijilek dil-ħagġa. Wahdi, għax marti ħallietni u ħadet l-libni u koll, l-unuku ħagġa li kelli għaziz għal-qalbi. Jisobija għet nismadan. Sarħallik ta' għax marriċ nitkellem fuqa, seħta fuqa l-middarba. Tu għalija. Allora, kif inti Mario? Jina mangolx. Għadni kif kont nitkellem ma dak Reno. Inti tafu li Reno. Jena minnix ħafna f'din il-parroċċa kif taf inti. Għandek raġun, għal-moment kont insejt. Dan raġel jgħix waħdu. Dejjem jiġġerra ma triqat. Mandu lil-ħadd? M'għandux familja? Darba qalli li kellu mara, imma telqitu. Illum dawn il-każi saru komuni. Il-familji donnhom qed jiddajfu. Mario, dan il-raġel li għadek kem semmejt. Taf fej joqot? Triq il-bus bis, taf fejn qiegħda. Naf fejn qiegħda. Xi moment nipprova mmur insibu. Malax kemm se ssibu ta', għax kif għatlek, dak dejjem jiġġerra. Inti tafa lill-martu? Le qatt ma rajta, dawn ilhom mifrudin ta'. Allura dan lanqas ħutu m'għandu? Għandu waħda. Imma ma jitkellmux.
nisbħal dawi jena minni nisħassar. Issa nara xnistanabri ta' U int mhux dejjem xi skuża għax ma taqbadxu tgħidli mill-ewwel billi l-kumpanija tiegħi dejqitek. Dejjem l-istess. Mhux vera, dan inti qed tgħidu. Tinsiex jiena ngħix ma' missieri. Dak kollox irid ikun jaf. Fejn qiegħda u ma' min qiegħda. Mela inti llum għadek xi tifla żgħira, illum int għandek l-età tiegħek. Ħeq jekk missierek qed idejqek, taf x'għandek tagħmelu. Aqbad u itla u murejx għal rasek. U minn fejn ħanġibhom il-flus? Biex inħallas il-kera, ja? Jekk tittifranka l-kera, ejjex miegħi. Emma jkollokx għalfejn tħallas. Hekk mod ieħor, dak li mqatt mattuli qabel. Qed ngħidulek issa. Issa jkolli ħallik għax salli l-ħin għax-xogħol nikol. Nara għadha. Xieġra l-ek Sofi rajtet tiġri l-ewwel. Serquni, ħadu li l-handbag. Taf min? U fejn kont? Kont qed nitkellem ma' waħda u rajt raġel iħuf madwari. Għall-ewwel ma tgħidx każ għax konna mitlu fin nitkellmu. Għax bdiet tgħidli kif infirdet minn ma' żewġa. Ħin minnhom il-handbag poġġejt fuq il-bank fejn konna. U wara ftit indunajt li xi ħadd kien ħaduli. Ir-raġel li semmejt kien għadu hemm? Le, ma dehrx aktar, ikolli ngħidu ħaduli. Tista' tiddeskrivijuli? Kellu ġaketta safra u l-mustaċċi derż din kat fajnija. Naħseb naf għal min qed tgħid, dak spiss ikun hawn. Taf fejn joqgħod. Eżatt ma nafx, imma morru sehem forsi nsibuh. Immarrux, għax fil-handbag barra l-flus kelli ċwievet tad-dalu tal-karozza. Ejja miegħi. Isma' sieħbi, ta' fejn joqgħod ċertu rienu? Dok il-bib l-aħdar. Grazzi, mister, ta'. Għal xejn ta' mhux għawijat. Jien lilhom ma kont nafa ħafna. Meta konna żgħar konna noħorġu flimkien. Meta ltaqgħet l-ewwel darba ma' missierek, jien magħha kont. Dak kien żmien konna morru nisnu l-fenixja. Ma kont ilek tafa. Ekku. Minnu dan il-ġuvni li semmejt li ftit ilu? Silvio jismu, ommu għandha bażar ħdej il-Knisja. Nafa, tuħux għalik, ta' imma dak iż-żagħżugħ xejmu tal-qalbu. Qatt qallek Nikol, li darba kellu tfajla u taqqala. Le, di qatt ma qalieli. Xejn ma ngħidlek Nikol, oqodlu attent li ma jmurx jerġa' mela lilek. Grazzi tal-li ftaħt li għajnejja. Dak it-tifel se jeqrid nibrinkwit, ma jismax waħda milli ngħidlu. Iż-żagħżagħ tal-lum rashom jibsa. Jippretendu li jafu kollox u m'għandhom bżonn nilħaq. Qiegħed jaħdem it-tifel tiegħek. Jaħdem kieku, imma ma nieħux ċenteżmu minn għandu ta'. Alla ħares ikun jaf missieru ta'. Għax dak minn għalih li qed itini semu kull ġimgħa. Kollha pezza waħda. Jien inżomm fommi magħluq biex ma naqlax inkwiet. Ma nsaqsik xi ħaġa, Rose. Illek ma tarax xejn lil-ħuk. Illi, dax kif ftakart fih? Il-ġimgħa l-oħra mort sal-gżira għand uħti u rajtu wen. Dak kif sarux? Emminni ta', dak raqas inqisu bħala ħija. Kieku qatt xi darba ġi kellimni. Ġieli qaluli li għaddi minn ħdejja u jibqa' sejjer. Kien hemm erba' żgħażagħ u bdew jittantaw. Mhux hekk nafu nagħmlu aħna l-insara. Aktar ma jaraw bniedem magħkus, aktar jaqbdu miegħu. Għad li jgħidlek dak il-klim ftit ilu, kultant nitħassru ta'.
Dak jinsab fih kollu torta martu. Iġa bitu fiex jinsab. Kienet telqitux. Mela xinu. U tafal xiex telqitu? Għax kien jaħdem zejjed. Dak tajċ kemmu tas-sena ta'? Mastru dassa kienux da. Mela, dak kien jaħdem in-nies miegħu. Biex imbagħad spiċċajek ja ħasra. Kellhom tfal. Wieħed, jismu Michael. Allura x'sar minnu da? Jinsmajk li martu kienet sifret ma' wieħed li kien joqgħod qrib tagħhom. Hija kienet taqlibilu ta', imma hija qatt ma ntebaħ miskin. Kultant aħna n-nisa m'hawnx ħar minna ta'. Veru ta', mela kieku kienet tħobbu veru kienet titilqu għax kien jaħdem żejjed. Ħadd ħenna għalija. Di aħjar minn tiegħi. Allo Lili, inti Reno, sawa għatnajt? Ekki għajdu? Mela sawa għaluli. Da xkien għed tistaqsini? Mux fedmertana li nejnu l-ħutna ħabib. Int isni bħala ħabib, mela mux bħal kapillan, għara da kaqqas biss ikellimni. U dak dejjem mħabbat, għalla jkollu ħin jitkellem man Jesux. Għandek żgħar xi ħaġa, sinjur? Sinjur wieħed hawn, il-mulej, xtaqt inkellmek. Biex nara kandek bżon xi ħaġa. Lili ħadd ma jista' jgħinni, minn kellu dmilli jgħinni talaqni. Saħan sitra ħadet lill-libni, l-uniku teżol li kelli. Fibni sinjur. Jisobija li qed nisma' dan. Ma kontx naf li inti miż-żewġ. Allura lill-ibnek minn tiex taraħ? Kif nista' narah jekk mar tisparixxi bih mill-pajjiż? Inti jgħid li x'isimgħu kuljoma. Forsi jirna xieli nsibilek jien. Le kollu għal xej, dik ix-xitan sifret telqet bħal metlek. Li kappella, qatt ma kellimtu dwara? Dak kif għatlek, lili ma jkellimniex, issa ma niżistix għalija.
10. إيلك اللي وقفت من الشغل مستاش أمن نلقصنا في شنق بطنامن أرى كومبيناتيوني قدي السور مايكل هنكلمه لك فتيت رايتك نيس لقص كنت رايتك مين دي السينيورينا حبيباتي هاي مسكينة دا كمت الفت الشغل مندك شي بوستاش اسكريفانا مياكوش انت تتكلم بالتاليان؟ يا عملت بسن ايش روما؟ فاموس، مالا اللغة تفزقول بالتاليان؟ اما عندك التليفون تي اي، قادة جنبلي راسي مستر نستنى من عندك مالا مونيكا كيفني؟ ديك طيبة، ديم تتحابط مدك التفل سلي لي هفنا ليا وقراتي اللي ستاي للسهبتي نيكول كنت سبتو الهدبك ليش سبت امنا الله زوجي كلو تويفت عش برا كلنا نبقاو امنت كالك سوسبت في حاتوش عشي قالت لي تانيا اك كنت قتلي ليلي وشيك صوفي اما هينا ما كنت شرطة ليو حدولي الهدبك يمورت ورا بيبو فلمكن ما مارك اما ما سبنيخش رابورت عملتو لسا ده زقور من ام لسا بقاينا سيري اما بدأ سيك شرطة واحدة ما سمعينا شي من عندهم ايه دو لفاريت يهدو في التول صوفي ياك يكولو بزون شي افوكات التفل تا فاليريا دو كم لها افوكات كلو يجي عليه يسو بوست ين اطمنا فلي رايدو للي بنك اش داك ستوديا لانجلترا موشاو اش مسيرو دي يمك شتا وصلت يوسف كان دومت اشام بالوقت من كاستمر سي اي قرر تكلمني كنا اتنسموك الاول دين السنيور اتمراتك نايس تو ميتينج يوسف ما تنش نستندو ما اجلك الكس مرات استنيني ما الامور هل ما تهلش يستنى صح عليكم تشاو ما ايه لك او شاندك بزون فريد ابني سالفو دهال بيتشان كويت U għandu bżon lajnu għatijak, inti lest tajnu? Mela, le, għajtu jieġi jikellimni l-offiċu. Mil-ħamsa l-qoddim emmek kisibni. Issa najtu. Illaj la stess jieġi jikellimek dot. Xinti ġerra fiċi da? Mux jissa għabdet. Allura, Fred. Kifin? Tider tajjeb. Mux kull ma jnaqdeb, Fred. Għalissa għandi bieċan kwit nobis. Għazi, jgħaw. Aħjar baqa fejkin, u maġi xejn Malta. Info, dlek jgħaw għed titkellem. Mela, xinu? Jien najt illa ma nafix kax. Imma għamin ix kapaxi. Mela, siġrabu. Għajdli. Ma tistax toqsor? Dik il-misħuta ta' droga, il-ħtija ta' kollox, kien paċe fi. Il-pulizija sabulu kannabis fuq. Għazin, allura issa. Arrestaw, jgħad barra fuq fleċ. Kombinazzjoni jgħad dik il-ħajt ma' l-avukat tiegħu. Ara waqgħet ix-xita, se nħallik rim. Grazie,
avvis importanti. Ħarab kelb lil-tifel bi bżonnijiet speċjali. Min jirnexxielu jirritornaħ fuq dan l-indirizz 16 Triq l-Arkati Pawla, hemm rigal xieraq jistennieh. Grazzi. Tgħidu dak il-kelb li qed isem ir-radio. Tajjeb kieku ndaħħal xi ħaġa tiegħu dak il-kelb. Ejja, forsi tkun ta' fortuna għalija. Tama li danu l-indirizz. Smajt għabbis fuq il-radio u morra battu. Inċismek, mister? Renu. Mela pal-missieri. U xkull jomok? Guzman. Guzman? Renu Guzman? Imma tassaw dal għattajdli? Għalix għed t-skarta, senju. Għat ma smajt dal kull jom? Da skull jismajt. Anke kull jom i Guzman. Missieri għek jismu Renu Guzman. Ħali? Ħalli jistajku. Il-mama tijak, t-sikin jisima? Iva, imma daw xaffariet huma. Inċ kon taħdem? Mastro Daxxa, wiċċek għet ifakkarni fibni. Inti Michael jismek. Ekku, Melek Missieri, kemm fiċċejtek meta kbirt? Imma qatt ma rnexxieli, il-keltilli kellu jkun biex reġgħu laqqana pa. Di storja li ma titwemminx. Ħara, Paul! Dan huwa Mr. Michael, pa! Murġi pillaron! Il-mama, ser minna! Mietet, ser ilu, pa! Nista' ngħidlek, pa! Li kien sobija ħafna għal dak li għamlitlek. X'ismu t-tifel? X'ismu? Aaron, pa! Tilly, Tilly! Dan huwa l-għannu tiegħek ukoll, Aaron! Issa tnejn għandina n-niet. Issa l-għed għalkoll magħna u ngħaddu l-minit flimkien. U ma ninfirdu qatt aktar. Thank you.
Għadu jgħu mil-qorti missierek. Mux jgħu xoħlu dak, il-qorti tisfel. Dak għalfej jgħidu l-lu għek, kux? Kont naf, imma bħalissa bil-nervi li għandi fuqi, mandiċ kapaxin għajdlek. Ma lejq la ħatajjeb, eh? Xi swini li jek jena buti vojt? Jena meta għansi proħi xot, murant n-nanna u t-tini. Imma jgħu mandiċ nannant minn il-mulleri. Dal-axħar għandi kun induna, u għalla biex ma t-tinux iktar flus. Jien missieri ħin kollu jtambar fuq l-istess ħaġa, bil-fuq jisiridni nistudja għall-avukat. Mura l-għak, t-defendi xie kawza, eh? Tej xie prit kamnit li l-biraħ il-mami, un bħad ġidda di jkompla maħħa. Ma kollu ħabba fija xek? Ma jridoni xie nkelmek u jarawk ma taħdimx, un bħad tamla ma dak ġef? Baqaw l-antika xuħtijak, insomma, ħaltijaj wara kollox. Allora, għanti kif bqajt bla xogħol? Għadek smur tirreġistra? Nażgur li mmu, ma xorta waħda baqgħu ma sabu li x-xogħol adattat għalija. Missierek ma jistax jgħinek, għax ma tmux taħdem hija. Jien għalija dik li ħta petrol ma niflaħiex, tagħmel li d-deni. Hekk ħaġa oħra, saħħtek tiġi l-ewwel rari. Kif bqajt ma' missierek, Larry? Xejn hu, tgħix kemm mill-etikajna. Daw il-ġenituri kollha l-istess. Il-bieraħ kont ma' Mojra ta'. Ma jidunix inkellem għax ma naħdimx ħej. Jien hu missieri ja ftit ma ġejniex f'idej, imnella kien hemm mommi. Laqtu l-karozza l-issur maġistrat sinjura. Mela x'inhu? Trid toqgħod attent kulħadd isuq kif irid illum. Veru ta'. Jien filgħaxija lanqas nuża l-karozza. Imma mhux dejjem tista' tagħmel li trid. Żewġi ġieli żamsa ddisa l-qorti. Kemm saru jdumu l-qorti hux? Qabel ma kinux hekk hu. Illum l-affarijiet inbidlu. Ġieli anke l-idut jidħlu. Veru, ġieli smajt jien. Allura s-sinjura oħtok kif inhi? Għalli ma' waħda qed tgħid. Għall-Lorenza. Mela ma smajt int? Dik marret il-Kanada. Le ma smajt. Marret għand it-tifel. Għand it-tifla marret, għax it-tifla tat-tifla tagħha dak hemm iggradwat u marret aċ-ċerimonja. Kont nafa ħafna lil Lorenza, mara mill-aħjar. Qatt ma ninsa dak il-pjatir kbir li darba għamlitli. Lorenza mara qalba tajba ħafna. X'għamlitlek allura? Niftakar darba mort antizzija taħal-qormi u kelli mija jittifel toħti li kellu biss it snin. Kienet ġurnata ta' xita u jien utila lejn il-ħamru waqqet lill-karozza. U maridet tistart jabxej. Mela tgħaddi, waqqet li ridet trikkibni u waqqet li d-dar. Dik il-ġurnata ma nista' ninsiha b'xejn. Il-Malti jgħidlek, għamel il-ġid u nsih. Ekku, ekku sinjura. X'għandek kolba, kemm qed narak inkwetata. Dak it-tifel qed jinkwetani. Il-ħajja li qed jgħix xejn ma toġobni. Hemm bżonn naraw se nagħmlu. Imma aħna x'nistgħu nagħmlu? Aħna rabbejn ikbeqek lil dak it-tifel. Għax ma tippruvax terġa' tkellmu lil Ġef, eh? Il-kumpanija li qed jagħmilha magħha ħassruh il-Ġef tagħna. Aħna batniħ fl-aħjar kolleġġ jew. Però inti għandek biċċa mit-tortu ukoll, eh? Iva, se twaħħal fija, għax ma tgħidx li aħna sventurati, Bert. Xi ġarek il-bieraħ? Għaliex ma ġejtx? Allura ma stax ċempiltli? Kont iċċempilli mid-dar hux. Kien hemm missierek? Jien ngħid għalija lest li ġin kellmu. Jien lilek inħobb u lest nagħmel kollox għalik. Kollox sew. Nittama li tiġi għada. Le jimma ġef qiegħed. Ċawa lissa, nara kada soltu. Għaliex ma ġietx il-biera? Għax ma ħassa ħażin. U ma kien hemm ħadd min joqgħod magħha. Missierek ngħidu ma wasalx. Ara vera dwejjaq ta' jkollok fajlek. Imma xi tridni nagħmelu? La ġejt żvinturat. Tħajjar tagħmel serqa, tidħol miegħi. X'inhi din? Medi dibqek il-ħabs jew. Jien naħseb li aħjar hemm, għax tikolu tixrob nagħmel sta' xejn. U tgħix kemm irid Ġef. Mura l-papa fex jiġi.
bħala maġistrat ikollu jibnu l-ħabs. U ħanajdilek ta' qatt ma' milta b'rispett Tommy għax naqs mela qalba. Isma, għata l-kurzita, int kont diħel patri jux. Iva ta', imma ma domx ħafna, dik il-ħajja fil-kunvent ma ġbitnix. So għamilt f'opinjoni tiegħi. Għalulek, il-kappilla xtaqi kelmek. Le, ħadd ma qalli xejn, taf x'jrid. Naf, imma ħjar jgħidlek hu ta'. Mela x'jrid, qabbadni l-kurzita, ħammur infittxu issa stess ta', ħallejtek fadil. Aw fejn sejra Katja? Mort naqdi lill-ommi. L-ewwel rajtek taqsam it-triq. Oqgħod attenta, ħares sewwa. Edha tmur għad-dutrina. Iva, għax issa wasalt biex nagħmel il-griżma. Ħanistaqsik mistoqsija waħda, ħanara kemm inti brava. X'issir Katja meta tagħmel il-griżma tal-isqof? Soldat ta' Kristu, hekk tgħid inna superjura? Proset, proset tassew. Is-sejja ħanaqsmu fl-imkien. Kempi tommok dakinar li ġita, ma missirek qatt m'għandek tolli leħnek l-eri ruħi. Dak nafu nan, imma demmi jagħmlu li ilma. Għandi bżonn id-drettajiet qudiem tal-mutur u flus m'għandix. Tgħid ċipriet kamilli dakinhar biex ma nagħtikx flus għandi jkun induna. Ejva, għallek biex ma tagħtinix. Ħammur nara minn ċempi. Għanda diġdarak. U fil-kamra ta' s-sodda tal-eri, et jara t-televizjon. Għanna fil poċi ta' faw. Interessanti dal-film. Ma għasin sanna raħ kollu, għax ħaj kollu mur. Illum ħanidik xi ħaġa, Jeff. Għara jiex li z-żomm għalik biss. Ftemna? Jien mhux bniedan nħobb impaċpaċ, missek tafni aħjar lili. Tiħux għalik. Dil-kelma ħaġet li bla mariet. Dal-aħħar kontant nanti. Konna fil-kelma tax-sodda tagħha. Minnhom daqqiet telefon. U jien ma rid tirrispondih. Meta sibt ruħi waħdi, kien hemm kaxxa. Ftaħta u ħadtilha żewġ tiċ-ċriket. Ħadd mod wieħed tgħaddi biex jismagħhomli. Ta' wieħed tani 2000 u tal-ieħor 2500. X'jidhirlek, eh? Tajjeb, hej. Allura ngħid jien nantek ma ntebħitx. Stissa le. Allura ngħid jien. Mhux inti se teħel laħsib iċ-ċriket neqsin. Ismani, Jeff, ftit wara li ħadd iċ-ċriket ġiant in-nanna Neville, it-tifel tat-tifla tan-nanna, u dik bagħtu toħdejja fuq għax qaltu li kont qed nara t-televixin waħdi. Wara ftit jiena għamilt ta' birruħi li jisal lil-ħin u tlaqt. Fimt tal-logħba, Jeff. Waset ħejk kien ħdimta tajjeb il-biċċa. U x'rikek x'għamilt bihom bihom? Le, m'għandix neħles minnhom malaj. Għat-tfal sinu li jagħmilx ħadd ieħor. Allura sa x'iġri jek isibuhom lok id-dar. Ismani x'għamilt. Sib pupa taċ-ċaruta. Samtella zaqqa, poġġejthom ġo fiha, poġġej ħdimta. X'idirlek, Jeff? Famuż, ma stax taħdem aħjar, fl-opinjoni tiegħi. It-tfal tal-lum m'għandhomx jaqsmuha kif trabbejna aħna. U żgur ukoll, id-dinja donna li nqelbet ta' taħt fuq ried. Jien nieħu minn ibni, xejn ma jrid jaf. Għal xejn nipprova niftaħlu għajni. Aħna sjuħ, aħna moħna magħluq, hekk jgħidli ibni. Jien ngħid għalija. Ma nkunx nistana għajnejja qabel ma nisma' l-ħoss tal-mutur wara l-bib. Aħna l-ommijiet ninkwitaw ruħna wisq dwar uliedna? Dil-ħaġa huma ma jistgħux jifhmuha.
Dawk is-sijatta billej ma jkunu jridu jgħaddu b'xejn. Kulħadd għandu l-inkwiet tiegħu, inti għandek it-tifel u jien għandi t-tifla, għalxejn niftħlajnija ma trid trabbi laqal b'xejn. Imma dik kienet arusa sa fejn affinux. Kienet, imma ma komplitx. Kella ġuvni bħal dak? Ġeżmont kien ħajsir, prokuratur legali. Tinfitu ja bela li? Allura x'in qala bejnietu? Dak Ġeżmont kien jgħira lija. U hi, biex tinkieħ, kien toqgħod issellem il-dak u lill-ieħor. U għat li ma qatlix lili. Darba qabada f'karozza ma' wieħed li kien jaħdem magħha. U li għamux għalbi daqsek ma? Tifem il-lum il għal papa għatma ridek tixtri mutur? Li għallu jisir għatma jħasru? Imma l-periklu t-taħarbu mux fitxu bidejk? L-aktar il-lum bitra fuqo li għaw? Mur ġef, għamma dak li t-labtek, għalli s-salaħ li razi u l-kosċenza. Għalli fideja l-eri, għadda stessi mur n-fittisġa dik il-pupa. Fibni sewa fjad li k-liħbejta. Ħalli fideja, nittama li għadem? Fieħ bejta jien, ħadd ma jista' jsiba. Ħalli fideja, għadha stess kun għandek dik il-famuża pupa. Dalla t-tifel tal-Maġistrat, kifen sinjur? Xejn minn tajjeb għax daqsxejn maħnuq. X'ġobok law, sinjur? Dawn it-tfal kultant iġennuk. Mela x'għamlu lek? Ġew it-tfal ta' ħejja l-kbir. U għadolf biex inkilloħtu, ħadilha l-pupa u tgħid x'kien kbit. Enta għal dil-pupa qiegħed tgħid. Ara fejn laqas kontrajt għal deċitament. Kemm se tifraħ ħadelina? Nista' noħodhom? Mela le, mhux tagħkom. Sellili ħafna l-papa, għedu għallek luqa ta' snajpar, sella ħafna għalik. Għalli fideja luqa, grazzi ħafna. Kif int, Paw? Ej li ftit ma narak? Ħaxjuħ, mhux hekk jgħidu. Bħalissa ninsab inkwetat ferm. Mela x'iġralek? Nista' ngħinek? Le, Edward. Bħalissa nit-tifla tat-tifel marida serjament. Inħossuna se niġġennu. Għadha tanżajra. Jisobija nisma dan. Allura l-isptar qiegħda Paw. Mela, ġejlaħ m'istax hemm. Il-kurjuża hi ma jistgħux isibu x'għandha. Ħaġa oħra, Edward. Inti smajt li l-eri tiegħi weġġa' bil-mutur? Smajt, għax l-eri ħabib ta' ibni ġef. Dawk dejjem flimkien. Għandek raġun ta'. Għax bit-taħwit li għandi f'moħħi bħalissa la nafx innajd. U laqgħax xi nagħmel? Ikkalma kemm tista' Paul, taka li l-inkwiet mhux tiegħek għalina l-anzjani. Mhux faċli ma tinkwetax, kollox ħażin ġej. Sinjura, inti n-nana tal-eri jekk jgħux bok? Iva, x'għandek bżonn? Nista' nkellmek. Għaddi, għaddi, mela le? Inti l-ħabib tal-eri jux? Kif innu għajdli, kif innu? L-istess għaddu ta'. Ara, ġibtlek dawn iċ-ċriket, batomlok l-eri u talbek biex taħfillu. Murajdlu l-leri, li jiena ħfirtlu minn qalbi. U għajdlu wkoll li l-lejla sammur narah. Grazzi f'ismu, Sinjura. Issa stess se narah, ħan seraħlu moħħu qalbu. Thank you.
Imma allura ma stajx tasal fiftejn mas-Superjur Ġenerali Ġorġ. Le, ta' baqa ma ċaqlax mid-deċiżjoni li ha. U jiena għamilt l-istess. Ommi tgħix kemm ħadita bikbira ta'. Qalt li titlaqx mill-Mużew Ġorġ. Ngħidlek issew, ma kontx istennija minn għandek din tiegħek. Lanqas jien, qatt ma ħlomt li rid nitlaq, imma msomma li jkun hemm miktub ma jħassru ħadd. U x'hekk jgħidu? Sħabek x'qalulek, kif ħadu għadi? Kulħadd kelma waħda, kulħadd ħadha kontrija, imma issa li hemm hemm, m'iniex beħsib li nerġa' lura minn kemm ti. Dil ħaġa biss tiddiċitiha. Imbilli titlaq mill-mużew ma jfissirx li inti ħadd tiddiskla? Jiena minn dejjem kont imrobbi tajjeb mill-ġenituri tiegħi, it-tagħlim li tawni mhux se nitfu wara spallija. Xejn ma ngħidlek, proset George, biss se jkollok bżonn xi ħaġa minn għandi, ejja u fitxni. Grazzi, Don Guido, grazzi. U inti l-istess. Eda bħalissa Emery. Jien bħalissa l-istazzjon qiegħda. Ngħidlek issew qed nistenna lilek nisa waħdej il-bar. Għax għandi bżonn inkellmek. Nistennik hawnhekk mela, alright? Alright, ciao ciao ciao. Dera, ma l-arwa salt. X'taqt inkellmek fuq dak it-terran li kellek? Għadu għandek. Għal dak tal-balzan qed tgħidli? Għadu għandi. Imma bħalissa għandek in-nies fih. Le, trid tiġi taraħ? Nixtieq, għaloħ tirridu għax għandha l-inkwiet ma' żewġa. Għada flax dan kun hemm. Tiġi? Niġi għax hemm minni nixtieq inselħi la rasa. Nistennik mela. Ma missierek, x'għandu kontra Dan George? Forsi għandu l-kondotta maħmuġa? Le, ma taras, safti żminilu George kien għadu membru tal-mużew. Żgur li m'għandu xi jgħid fih. Staqsejtu l-missierek għaliex ma jridek tkellmu. Iva, meta staqsejtu beda jkissru jfarrak dak li sab quddiemu. Jien għandi suspett. U x'suspettu dan? Tista' tgħidulli? Dak darba lili semmi li wieħed Johnny ħabib tiegħu u rid iżewweġni lilu. Mela dik ir-raġuni Agnes. Jien ngħidilek ta' inti llum inti xi tifla żgħira. Għaliex waqaft, kompli. U għax jiena ma ridekx taħseb li qed inxewxek kontra missierek. U għajt li Anne Mary, jien miegħek biss nista' nitkellem. Li kont jien taf x'kont nagħmel? Naqbad nitlaq mid-dar u ngħix għal rasi. Dal-ħsieb għadda minn rasi kieku, imma jiena flus m'għandix biex nagħmel dan. Kellem lil George u jekk tassew iridek, ma la jrisolvi għall-problema. Iva, tajba din l-idea. Qatt ma ġiet nifrasi ngħidlek issew. Ċempillu waħda Agnes. M'għandix mobile ħallejtu warajja. Hawn ha ċempillu. Hello, George. Jien Agnes. Iva, għax da mhux il-mobajl tiegħi, imma l-mobajl tal-ħabiba tiegħi. Għandi bżonn inkellmek urġenti. Tista' tiġi l-lejla. Niltaqgħu f'dak il-ġnien tas-soltu, tajjeb? U mbagħad ngħidlek, hu paċenzja ftit sal-lejla. Se nħallik għal-ħamsa tajjeb. Ċaw Alissa. Ċaw. Ħakmitu l-kurzita. Ridni ngħidlu minn fuq il-mowbajl. Jien hekk magħmula dak li kolli nagħmel nagħmlu ma nitlif żmien. Jien biex nagħmel xi ħaġek indum intellgħu inniżel. Minn fejn hu George? Hu żejtuni ppruvja, imma llum joqgħod ħalaxa.
Unbat najtlek xie kun għalli, ta? Fidejk, jinnajnek nix tiqgnis. Xamet lijem, Paul, insejt nijew. Kellimtu l-Salfu. Iva, Iva, l-dak kellimtu. Nittamaw, għada fil-seba nittaqaw il-kazin. Għanitkelmu għahjar. Fil-seba mek nkun. Għalada, Mela. Ciao. Għajdli. Għadni kem tkellimt ma' Paolo. Inti għacċettaj dik il-bicċa xoħlu xek. Għara li ma tpalla maħat, ftemna u? Għada fil-seba nintaqaw il-kazin. Ejjem mek. Ok, ciao, ciao. Jinġbajt dil-ħajja. Ma nistax nissaporti ħabta l-missiri, hemm minni. Jina ma nistax nifhem għaliex m'għandux grazzja miegħi missierek, jina għax qatt għamiltlu. U mela dak qed jagħmel hekk għax għamiltlu xi ħaġa. Mela għaliex allura, xi raġuni irid ikun hemm. Ir-raġuni naħseb li nafa jien. Tafa. Allura lili kif qatt matli xejn hu. Għax qatt li nħossni li nafa, ma nistax inkun żgura. Dak li tiżewwiġni lil ċertu ġoni ħabib tiegħu. Raġel tal-flus. Dima kontx naf biha. Darba qalli, dak raġel tal-flus, ma jkun joqsok xejn miegħu, dak li qalli. Issa inti tafu. Xiġifieri, jien lil dak la nafu u laqas irid insir nafu. Imma allura ser nagħmlu. Kont qed nitkellem ma' waħda ħabiba tiegħi u taf x'qaltli li kont minnek nitlaq mid-dar u ngħix ar-rasi. Dak li qaltli. U dak hekk ixraqlu għand ikun għax missierek moħħu fil-flus mhux fil-kuntentizza tiegħek. Mela x'inhu? Xtaqt nistaqsik xi ħaġa, George. Ajdi. Inti tassew li tħobni lili George. Għandek xi dubju, Agnes? Jiena lesta li nitlaq mid-dar jekk inti twedni li tiżewwiġni. Jiena lest niżewġek, imma tinsix li jiena għandi lill-missieri x'inhu ħsieb, taf inti kemm hu batut. Da żgur li naf, imma allura x'sa nagħmlu? Jiena flus m'għandix biex nixtru post, George. Bħalissa ma nistax infhemek, imbagħad erġa' ċempilli. Suppost ġa ftehmna jiena u int. Mister, mister. Isma. Lady. Mister. Jimportak taqsam li daqxajn itriħi. Fej sejjer ħin? Sejjer il-knisja nismaw id-disa. Et Mr. George, ux? Ekku, tafu li George. Nafu, nafu. Ejja ħammurru. Sejra ma' George. Mela rajtni miegħu? Rajtkom deħlin il-ġnien. Jumajnilu jekk ma niżbaljax. Hekku, dakinhar li ħajli tkellimna, għax ksirniha. Tassew, x'inqala bejnietkom jekk nista' nistaqsik. Jien għandi li kuit ma' missier imħabba fih, għax ma jridniex inkellmu. Isma' x'kull waħda, sa fejn naf jien George raġel mill-aħjar. Imma li l-missieri dak ma jinteressaħx, sibu qiegħed band oħra. Ma fimtekx ta' Agnes. Missieri jrid iżewwiġni lil wieħed mill-ħbib tiegħu. Isma' x'kull waħda, mela missierek għadu jaħsibha bħal ta' żmien in-nanniet jew. Mur fehmu, imma mbagħad hemm ħaġa oħra fin-nofs ta'. Dak George qed jieħu ħsieb missieru. U mhux biex sebu jitilqu biex inkunu nistgħu niżewġu. Dak m'għandux kobor fejn joqgħod għax kieku kontu tmorru toqgħodu miegħu. Ekku. Allura fuq ix iġġielittu. Mir, jiena ġbajt f'din il-ħajja li qed ngħix. U kont lesta li nitlaq mid-dar biex niżewweġ. Imma u le, lill-missieru ma jridx jitilqu, fuq hekk lewwimna. Ħanajdlek xi ħaġa li forsi inti ma tafix. Il-bieraħ morna passeġġata jiena u r-raġel u konna għaddejjin miħdejn il-każin. Li ħanajdlek mhux biex ninkwetak ta'. Himminna rajna lil George ħireġ, miżmum minn żewġ irġiel. Mid-dera kien xurban. Isma',
Din vera ma kont nafa. Allura mħabba fija ġarriet. Inti tafa lill-Agnes. Nafmini, imma ma nkellimiex, għaliex saqsejtni? Dik, bint Eugenio, il-maħbub tiegħi. Xi ħadd qalli li tarset dik? Le, mhux tassir. Da min qallek? Kif għatlek Mary? Missiera ma jridix tkellmu lil dak li tħobb. Min hu da? Xi wieħed żbandut jew? Jien ma nafux, jien m'inhiex minn dak ir-raħal, imma dik rasa ebsa qed taqlalu ħafna nkwiet il-missiera. Issa dik mhux xi tifla żgħira, suppost taf li missiera tgħidi l-ġid tagħha. Sewwa qed tgħid, imma mhux sir nexxiela ta'. Dik missiera jrid iżewweġa wieħed senjur. Għandu villa, villun. Kemm stupida hu? Għandha xorti bħal dik ma nkisib wieħed hekk jien. Possibbli, mara bħalek għadek ma sibtx wieħed. U mhux ma sibtx, imma mhux senjur bħal da. Inċamil, kellimtu il-Pawlu? Kellimtu Kieku, ma ma setax itini risposta malaj. U għaliex? Għax salvu nċerta, kien qiegħed għawdex. Allura issa kellimtu? Iva, kollox sew. Aċċetta li jagħmilha dik il-biċċa xogħol. Dak l-aqwa. Semmilek xi ħaġa dwar il-flus. S'intendi, dik l-ewwel ħaġa li jagħmel. Issa mżon li toqogħdu attenti u ma tidrux aktar flimkien, fimtni? Dik fimta jien u ġa għattielu lil Salvu. Ħansasik ħaġa Eugenio, inti l-Agnes qatt kellimtu daqsxejn dwari. Jalla darba, u għattilha wkoll li jekk toħu lilek ma jkun jonqos għal xejn. U x'weġbitek? Taf x'qalt li il-flus mhux kollox pa, jien lil George inħobb is-superjun. Ejja, eh? Jekk taħseb li ħadd ma jistalik, Salf, tinsiex li għal kulħadd baw il-mannara. Int qatt ma kellek grazzja miegħi, anke oħtok darba qaltlek meta konna għadna ninnamraw. Insejt kemm kont qatt imkini b'imnieħri. Int il-noħti ħadd iqrida f'qasir żmien. Isma l-oħra, mhux hi talbi ta' separazzjoni. U taħseb għal xejn talbitek għas-separazzjoni, mhux il-ħabba l-attitudni tiegħek. Jien qatt ma ħallejta nieqsa minn xejn. Ħallejta mill-aqwa ħaġa, mill-imħabba, taħseb li l-mara ma tindunax mill ħadd tkun qed tiġi warba. Umur għarraq ġennek. Umur għad bax laxjaten juhduk. Allura, Stel, wasaltu biex tizzewġu jew? Le, baqan naftit. He, tinsiex, aħna bnet nibnu d-darux. Għal-moment kont tinsejt, Stel. Jien bħalissa ninsab imħawda ħafna. Għandek xin kwit, Agnes? Jien ksirta ma' George, ta'? Tassew, dan xkien? Missieri ma jridniex inkellmu bl-ebda mod. Isma din, Stel, irrid iżewweġ ma' wieħed minn sħabu. Isma xkun waħda, tinta żmien romanzi nafa jien. Kulħadd hekk jgħidli Kieku, Stel, imma jien għaddejja minnha din l-istorja, tista' taħseb fiex ninsab. Għandek raġun, ma' ismaha, int m'għandekx xi tifla żgħira, għax ma taqbadx u titlaq u tmur tgħix għal rasek. Jiena kont lesta li nagħmilha dil-ħaġa. Imma kun naf li dak għandu missieru anzjan u marit ħafna. U ma jrix iħallih waħdu biex jiġi miegħi, fuq hekk aħna ġilibna Stel. Hekk mod ieħor. Inti tarah kuljum il-George hux. Qatt ma kellmek dwari. Kun naf Agnes li George mhux qed jiġi għax-xogħol inni xi erba' tiegħi ma narah. Tassew, mela xi ġralu allura? Ma nafx jien, forsi minħabba missieru. Heq jista' jkun. Issa qed ninkwieta jien. Għax qatt li ġilibna jiena xorta qed ninħobbu lil George. Jum ejlu tqajt ma' Eugenio, semmejtek miegħu. Qatlu li aċċettajt li naqdih? Qatlu, u der li ħappjaċir li aċċettajt. Issa kull ma jonqos l-aħħar kelma tiegħu Salf. Inti tafu l dak George u xek? Da żgull li nafu. Qetlu dwar il-flus. Qetlu dwar hekk, m'għandekx għalfej tħabber rasek. Jien ħaġa qdi ma nafx, għalfej irid jeħles minnu l-ġorġ. Għax bintu lilu tħobb u missiera ma jridix tiżżewġu. Issa fimt kollox. Ismi inti taf li Eugenio qiegħed ma' Mariża hu.
Da żgur li naf, dak għalhekk irid jeħles minn bintu biex ikun liber u jagħmel li jrid. Fimta sal? U ngħid li fimta. Kon ġejn intaqa' miegħek. Mhux hekk ftehmna l-bira, jaw kont ser x'imkien. Le, kont ser fil-post li ftehmna. Il-lejla l-mija jittoki se? Se toħodni nara sal. Hemm trailer Amerikan, mistax bin kemmu tajjeb. Tħobbhom it-trailers? Inħobbhom ta', immorru. Issa l-ewwel immorru niklu xi ħaġa, imbagħad immorru wara. Għadu kemm kien waqt il-mara ta', u tgħidx kemm ajritni. Eh, x'tippretendi? Li toqgħod faħrek jew? Ejja tlaqna paroli. Kif integnis, kollu sew? U ekku, nista' nistaqsik ħaġa. Mela le, ngħidli. Għalli jista' jkun ilek ma tarah lil George. Ma tantx nistgħu jiġbed, għax dan l-aħħar għamil ġimgħa bint iż-żejtun. Ara, kombinazzjoni ġejja di. Inti tafa l-Len Mary? Nafa. Dik hawn toqgħod ukollux. Edin tejdu fuqi, rajtkom tħarsu lejja? Ekku, ek nisada kif saqsitni għal George. Inti ilek ma taraħ? Mella ma smajtux ġara? Ġara? Mr. George ħaduħ l-isptar għax taħattak f'qalbu. Ma qallek xej li ilek possibli? Dan l-aħħar ma konniex qegħdin nitkellmu. Ngħidli l-komissew ħadd ħsiebu. Għax qaluli li mhux qiegħed imur għax-xogħol. Da żgur dak tard filgħaxija jiġi ta'. Mhux darba u tnejn inkun deħla d-dar. U narah jasal? Dan meta ġara, Len Mary? Is-sib tal-ġimgħa l-oħra. Jum wara li tlaqt le ż-żejtun jimmela. Għax ma tmurx sal-isptar, xejn tara l-missieru. Hekk nagħmel, il-lejla stess immur. U grazzi tal-li għatli. Kultant lali jkun imsiefer u x'hekk jgħidu. Bajt ma rranġajt ma jekniex. Issa edin nitkellmu. Ġiet l-isptar tal-missieri. Kif innu għajt? Bil-ħażin għall-ar. M'għandux ħajja twila. Kemm għandu żmien missieri? Għadu kemm għalaq 85. Jien ngħidilek kif inħossa li kont minnek ma jitlifix il-legnis. Jekk jiġi jmut missierek, issib ruħek waħdek. Tik ġaħseb ta' kieku Donald, imma minn qadda l-oħra l-missieri ma nixqiex naħle waħdu. Ħadd ma qallek biex titilqu missierek, imma inti hemm bżonn li taħseb għal rasek. Ħajjina l-legnis inħobba, u ma nixtiex titlifa. U anke jibqa' tħobbok dik l-isptar biex tara lilek ġiet mhux il-missiere. Jien smajt li Eugenio madur ħafna. Għandek tajt, sewwa jgħidu, il-bniedem jipproponi u alla jiddisponi. Għaliex qed tajt hekk? Għal Mr. Agnes qed ngħid, inti tafu lil dak xalatur, eh? Issa f'salt wieħed sapluħu, mhix kut sodda. U jkollu xorti jekk jeħlisha. Smajt li għad l-isptar, imma x'għandu propjament. Għandu l-inkwiet fil-kliwi u għandhom bżonn ta' kilwa. U s'issa dhom ma sabux donatur. Mela serja l-affari. Da żgur li serja ħafna wkoll. Inti ta' fal Mariza? Għal dik li tkun ma' missieri qed tajt. Hi, kollha kemm hi, dal-aħħar intqajt magħha, saqsitni nafx. Jien għattilha li nafek. Imma ma nkellmiex. U x'qaltlek allura? Kemm għandha kontrik, tgħidx kemm qalet fuqek. Qaltli ċarutont li missierek il-maħbub tagħha. Ivek qaltlek. U dak għalhekk irid tiżewwiġni biex jeħles minni. Jien nafasew lil dik, tgħidx kemm il-mara jura. Għaw fejn sejra poli, mi? Id-dar issa, għadu kem kelli argument ma dak il-garantom toħti. Mela xamillek allura? Liri ma milli xej, imma loħti bikki għabissi għat,
lil dak Salvo qatt ma kelli grazzja miegħu ħaw għadu wisqna raq. U m'intix tajt ħażini b'żax, dak bil-fors għandu jitħatt ieħor biex qed jimxijek moħti. Mela biex tridni ngħidlek, ġieli rajtuma waħdajin. Iva, taf min hi minn hawn. Jien ma nafix, ma nasibx li hi minn hawn. Dejjem ma l-istess waħda rajtu. Iva, darfejn rajtu żgur. Miskina dik oħti għandek tajt. Kan smajtek nikwetata fuq il-telefon Agnes. U għandi għal xiex tibżax. La ngħidlek x'ġara naħseb li anke inti se tinkwieta. Għajli, għajli, nistanejlek jien. M'inhiex ċert jekk tista' xtejni. Dak it-tobba jridu jgħiduh George. Mela sert għajli. Il-professur Batalija biex jgħidli li missieri għandu bżonn ta' kilwa urġenti. Għandek raġun tkun ikwetata. Issa hemm bżonn naraw x'nagħmlu, eh? Jekk tgħidx li nsibu donatur. Jiena se nkun l-ewwel wieħed li se nofri ruħi biex jagħmlu l-testijiet meħtieġa. Tassew, George? Tażgur li tassew Agnes, jiena lest biex intiħkilwa jekk kull taqbel għalih. Mel-issa nkellimhom l-isptar ħajdu li x'għandi nagħmel. Agnes, inti jaħtiex li ma taqtax qalbek, illum il-mediċina għamlet passi kbar il quddiem. Lila ħassibni dejja miegħek għal kull ma jista' jinqala. Grazzi, George, inti għandek tassew qalb nobli. Agnes, ejja issa ħalli morru nettu xi ħaġa. It-testijiet bdew isiru. Kien hemm diversi qraba ta' Eugenio li offrew li għatuh kilwa. Imma s'issa, ta' ħadd minnhom ma kienet taqbel ma tal-pazjent. Fl-aħħar wasal il-jum li George kellu jmur għat-test. Minħa tiegħu, George kien jinsab eċitat ferm, għax taq ħafna li jkun jista' jgħinu. Ħaġa tal-għaġeb, ir-riżultat ta' George kien wieħed pożittiv u seta' jagħtih il-kilwa. Sew George kif ukoll Agnese ferħu blaqies għal din l-aħbar u ma kinux qed jistennew ħaġa oħra għajr li jasal il-jum li fih kellha ssir l-operazzjoni. Din kienet suċċess u għalhekk Eugenio ħass li kellu jibatal George biex jirringrazzjah personalment għal dak. Li kien għamel miegħu. Grazzi George ta', grazzi ħafna ta'. Kemm kont żbaljat meta maritekx bħala l-maħbub ta' binti, eh? Issa kollox għadda, l-ewwel tinsab tajjeb. Jiena lil Agnes inħobba u nibqa' nieħu ħsieba sa mammut. Millum il-quddiem inti jsek missieri għalija. Thank you.
ewa rajt in Giosetto. Ekk jgħidu, inti Doris hux, ma rajtek x'fejn kont. Kont qiegħda fuq dak il-bank u rajtek għaddejja, imma kont imsifra hux. Iviva, m'istax ilu wasalt lura. Ġejt għall-kollox jew għall-vaganza? Il-bżonn ġabni Malta, inti tafa lill-oħt Emma hu. Da żguri nafa, għandna trabbejna flimkien. Ġala xi ħaġa Emma? Ġrana ngħid, dal-aħħar irċivejt ittra minn għandha u qalt li fiex sabet ruha. Xi ħadd qala gidba fuqha ma' żewġa. Allulu li qed teqlibilu meta jkun imsifer fuq xogħol. Isma' x'kull waħda Emma? Qaltli li ta' xeba xebu u ħaddi l-atfal u għad isallum ma taf x'fejn hom ulieda. Dik fejn kienet toqgħod? Mhux il-birgu, dak mhux minn hemm. Allura issa? Jien ġejt lura biex niprova ngħidna kemm nista', imma ma sibtiex. Blinkwit li kellha fuqha meta kitbitli, insiet tagħmilli l-indirizz tagħha. Ix-xjatex biċ-ċankwi di? Issa kif ħadaqbad tissiba ngħid jien. Dak li qed jinkwetani għax m'għandi l-ebda ħiel fejn ħanaqbad infittixha. Imma taf li kont ġejja lura Malta? Meta rċivejt litra minn għandha, jien ma stajtx ngħidilha għax rid nirranġa l-affarijiet tiegħi. Ma stajtx naqbad u nitlaq u niġi drittaw. Jien ukoll għaddejt minn ħafna nkwiet dal-aħħar. Għandek tajt id-dinja kollha nkwiet. Ara, ġej Fader Filip, tiex inkelbu forse jisajjejnek. Xidla mwaqaw, għandek bżonn xi ħaġa, Doris? Mhux għalija, għal di il-ħabiba tiegħi. Għajdli, jekk nista' bil-qalb kollha. Qabel ma nibda Fader, din Giosette, ħabiba ta' tfuliti. Din ġiet Malta biex tfittex il-loħ ta' Emma. Xi ħadd gideb fuqha ma' żewġa u ta' xeba xebun u ħaddi l-atfal. Din Emma u toqgħod fil-parroċċa tagħna. Ma nafx Fader, għax ma tatniex l-indirizz tagħha. Mhux faċli li ssiba jekk ma jkollokx l-indirizz tagħha. Għalhekk provajt inkellmek Fader, għax qed forsi għandek xi idea x'issa tagħmel. Emminni ħawwatni, nixtieq nista' ngħinek, imma kif? X'issimha din oħtok? Emma mifsud, tal-globu kienu jgħidulu liż-żewġa. Jiena nwedek li ħa nipprova ngħinek, imma ma nafx kif. Nirringrazzjak Fader, jekk dak għajt il-Doris imbagħad jitgħidli. Ħalli f'idejja, nagħmel mill-aħjar. Il-dak il-bennej kellimtulek, Fader. X'qallek lest li jaqdina? Iva, hekk qalli. Is-sena meta tista' tintaqam jew biex tkunu tista' titkellmu aħjar. Għidlu jiġi l-uffiċċju tal-kappillan. Mill-ħamsa l qudiem hemm inkun jien. Issa ngħidlu, għandek pjaċir immorru jekk kafe flimkien, Fader. Marru, marru. Fej sejra kem tider maġra? Uwa sewa ettajt ibżas. Għandi bżon ninkelmek xi moment, Juan. Għajju. Lele mux issa f'maġla. Iva, mela, dwar xissa tkellim li, għax issa għanqat il-kurzita. Dwar Marta kirrit ninkelmek. Ma li kolli moment zmin, inċempille, u issa ħallejti. Issa bħaldi, xie trid tgħid li dwar Marti? X'kurzita qabditni wkoll. Għajdli Mario, inti minn tiġej jew? Mela nkonvertejt jew, isma' qed nistennik. Ciao Maris, iddumx. Ħanajdlek Mario, it-tfal għalkemm m'għadhom żgħar, xorta josservaw kollox, xejn ma ngħidlek ibni. Oħat attent meta tkun targumenta ma' Martek. Jien nipprova mżuruhi kalm ma' kultant taqbiżli ma tifhimniex. Aw fejn trid toqgħod attent, Mario. In-nisa mhux kollha xorta, hawn min jifhem mill-ewwel u hawn min le. Trid tagħdilha, Mario. Jien nipprova, ma mhux dejjem jien nixxieli. Dwar dak it-tifel, jien lest li ntieħ xi lezzjonijiet tal-Ingliż. Xi tgħidli? Grazzi, Fader, għandu bżonn tibżax jekk tkun qed titkellem ma' Stella jdilha. Se kollna ħallik fad. Għax hemm sieħ bilu jistennieni.
Allora issa kif bajt miegħu? Imma kellek it-tort int? Le, le, tort kollu tiegħu. Allora x'mort tagħmel għandek il-qassis? Mort qerdnu bieqtek jew? Mhux dik il-peċluqa taħti. Maret tajkom qed ikolni xi ngħidu ħejda l-aħħar. Allura ħallejta b'xejn jew? Stenna ftit qed ma mhux id-dar. X'ara naqlaqla l-lejla. It-tnejn sibni jom sew jiraw int. U x'sar minna hemm? Lanaf, u lanqas irid insir naf. Tista' tmur tiffond għalija. Imma tfal għandek min joħlu ħsiebha. Żgur li għandi, isma' ieħor. X'taq nistaqsik xi ħaġa twani ma toħuġ għalik. Mela ser tistaqsini. Inti ċert li dak li qalulek fuq martek huwa minnu. Ma setax minn ċempillek. Għamelek biex jaqlalek l-inkwiet. ċert ma tistax kun imma jiena kontili li suspetta ħażin fija. U mhux darba tnejkol nidħol ħdejha. U taqta' mill-ewwel ma minn tkun qed titkellem. U oħra Mario. Ġili sibt kartiżar imqattajn biex ma nkunx nista' naqra x'hemm miktub fuqhom. Daw kollha jħasbuna ħażin lili. Allura bil-forsa ħseb ħażin. Tinħass inkwetata. Ġralek xi ħaġa? Ġrali ngħid, inti Silvia jismehux. Ekku. Għad li ġieli rajtek, jien u int qatt ma tkellimnawx. Jien qajla nidher barra kont dejjem sejra fix-xogħol tad-dar. Imissa xi ġralek? Xi ħadd qala gidba fuqi ma' żewġi. Qalulu li qed nitradih meta jkun hemm sifer fuq xogħol. Ħadd li tfal u għadni sallum ma nafsar minnhom. Imma l-pulizija ma titħolx f'ħaġa bħal din ngħid jien. Neta, qalulu di ħaġa familjari. Għandek raġun. Imma allura m'għandek il-ħadd min jista' jgħinek. Jien għandi oħti tgħix l-Ingilterra kieku, ktibtilha, imma ma smejt xejn minn għandha. Ma tistax iċ-ċempilla? M'għandekx numru tagħha. Qed tara moħħi mhux hawn, dieqa saddit li minn rasi. Forsi kitbit li d-dar. Imma jien m'għandix noqgħod hemm, żewġi keċċini. Hemm minni aqas taf se naqbad ngħidlek. Inti għax ma tippruvax tmur tkellmu forsi reġa' bdielu. Jibdilu sabiħ, jien nibża minnu ngħidlek issew tgħid xeba tani. Jiena parir wieħed nagħtik. F'ħaġa bħal din mur kellem il-kappillan għax hu biss jista' jgħinek. Iva, ara din idea tajba, immur ta'. Dik li għamlit li azzjoni ħażina. Kuna fġiel, imħabba fija tlift il-megi, hija kienet li għawet għalija. Issa ma nafx ħaj, imma ġara hekk għandek raġunu. Ħadmet allura l-manuvra tiegħek? Ħadmet ingħid, żewġa bela ħaża kriżmieħ. Keċċija mid-dar u firita mill-wlieda hekk smajt jien. Bilħa, x'taqt nistaqsik xi ħaġa, dak il-garax li kellek għadu għandek. Għadu, jgħed 15 majjor, għax iridu. Imma ġa għamiltu l-konvenju? Le, għalli xed t-istaqsini. Għax wieħed unu li jgħid ħajra li jgħed. Hemm ċans li t-irranġali? Issa nipprova. Kifat lek fader, jien m'għandix minn hawn, inti l-kappillan. Le, jien il-viċi. X'jiġifieri? Tawa rajħ, nejnu fix-xogħol tiegħu. Imma inti għandek bżonn xi ħaġa? Hemm minni laqqas naf kif se naqbad nibdielek. Jien kelli żewġ tfal u żewġ ħadhomli. U wara li sawwatni keċċini mid-dar. Mela x'għamiltlu biex għamillek hekk? Xejn fader. Alla u gidba fuqi u marru jgħidulu li jien teqlibilu waqt li jkun hemm sifer fuq xogħol. Int minn fejn int sinjura? U x'ismek? Emma, jien ħamru nieża proprja ma kont noqgħod il-birgu. Allura kif ġejt fittixhom hawn lillulidek? Jien kullim kienet infittixhom fader. Int qajt ma' waħda nafa u tatni parir biex immur inkellem il-kappillan. Forsi jgħin insib it-tfalhom. Ara, kombinazzjoni ġej il-kappillan. Issa nkellmuh. Bonġo kappillan, għaw din is-sinjura tixtieq tkellmek. Ngħidli, x'għandek bżonn? Jien qed nipprova nfittex il-lulidi għax xi ħadd gideb fuq ima' żewġi u qed nipprova nsibhom. Imminti m'intix minn hawnhu. Qatt ma nafli rajtek. Lele fader, jiena mill-birgu. Imma peress li żewġi għandu xi ħbieb law, qed forsi ġabhom lawux. Imminti tafhom il-daw il-ħbieb ta' żewġek. Lele ma nafhomx fader. Da mhux każ ta' jdejna. Kif trid issibhom jekk lil daw in-nies ma tafhomx? Ejja sal-uffiċċju miegħi, ħa noħodlok id-dettalji. Biex jekk inqalla xi ħaġa, inkun naf fejn insibek.
Skużi bada li waqqabtek ta' nistan kelmek ftit. Għajdli, mister. Hemm minni fader ili tlettim newden fuq din ħaġa, ma nistax noqgħod bi kwieti. Għajdli, ħanna nistax ngħinek. Mela kont fil-karozza tiegħi u kienu għaddu dalam. Ngħidlek issew kont qed nistenna l-ibni jiċempilli fuq il-mobile. Mela sarf wieħed waqgħu żewġ il-ġil fejn il-karozza tiegħi u kienu qegħdin jitkellmu u ma domx ma nbagħt li kienu qed jitkellmu fuq dak twani. Min hu dan twani? Għandek raġun għax inti ma tafux. Ara, l-istorja hija hekk fader. Wieħed minn dawk li kienu qed jitkellmu fejn il-karozza tiegħi kien qed jgħidlu kif irnexxielu jifred koppja bit-tfal. Nistaqt inkun naf minn għandek fader. X'għandi nagħmel biex insalva dan iż-żwieġ? Din il-koppja li qed issemmi. Min hawn mill-parroċċa tiegħi? Le. Imma jien insertajt nafa li din il-koppja. Hemm minni ma nistax noqgħod bi kwieti. Inħoss li m'għandix inħalli kollox għaddej marrieħ. Xi tgħid fader? Għandek raġun, din mhix ħaġa li tħalli għaddejja. Taqta' lill-kurżità, mister. Minn fejn hi din il-koppja? Il-bilgu joqogħdu fader. Għalli jista' jkun? Il-mara hemmha jisima. Iva, mela tafa. Min tissa temminni li se ngħidlek? Jumejn ilu ntqajt magħha din mara. Ġiet fil-parroċċa tagħna, tfittex il-lulieda. Laqani magħha, Father Xavier, wieħed mill-qassisin tagħna. Dita sew kombinazzjoni, fader. Li kont minnek kont imur inkellem il-kappillan tal-parroċċa tiegħek. Għajdlu l-istorja kollha, u bekk ikun jista' jkellem il-datwani li semmejtli. U bekk isir jaf l-istorja kollha, mingħajr ma tidher int. Hekk nagħmel, fader. Grazzi, grazzi ħafna. Għalek xi ħaġa? Għandek bżonn għajnuna? Int min int? Tafni lili? Le, ma nafex, dil ewwel darba qed narak. Ħsibtek ħassak ħażin. Jien ninsab inkwetata ħafna, mister, għalhekk niderek. Nista' ngħinek? Le, lili ħadd ma jista' jgħinni fil-qadda li ninsab fiha. Żewġ ġifieri ddi miż-żewġ uliedi. U bqajt sal-lum ma nafsar minnhom. Inti x'ismek? Emma. Mela, kun għaf Emma, jien xogħol dak ta' detective privat. Għax smajt b'dan ix-xogħol. Fil-film simma, allura inti x'tista' tagħmel? Jekk trid jien nista' ngħinek jekk qed tieni l-informazzjoni dwarek. Jien flus m'għandix ta' mister. Jien ma semmejtlek flus, irrid ngħinek biex isserraħ qalbek. Int żgur il-mulej bagħtek, din ħaġa qatt ma stennejta. Int mifruda minn żewġek? Le, xi ħadd qala gidba fuqi u qalulu li qed nitradih. U wara tani xeba xebum. Ħadd l-itfal u kaċċini minn dari. Inti l-għaw toqot? Jibħalissa noqot għad t-sorijiet, imma dar il-birgu qiegħda. Konsept tal-il-loħtok? Le, saqtajt qalbi għal-kollox, fader. Anki l-birgu mort. Fej kienet toqot, imma għad marra fjajd li xej. Għandi aħbar tajba li kellum. X'aħbari, fader? Il-bieraħ jien kont il-birgu u kif kont hemm mort nara l-kappillan għax dak ħabib tiegħi. Jien hemm minnhom semmejtu l-każ ta' oħtok. Għall-ewwel ma kellimniex, imma mbagħad poġġa jdeħ fuq spalti. U bit-bissima qalli dak il-każ huwa magħluq bis-saħħa ta' xi roħ twajba, il-misteru ġie solvut. Ma nixxi ngħidu twani feraħ ħafna hu. Meta semma minn fhom il-kappillan li martu hija innoċenti, issa hu qed ifittixha. Fajja talla, kellek raġun tajdli li kellek aħbar tajba. Imnalla ntqajt miegħek dal-għodu, fader. L-arċibriet tal-birgu batal twani u qallu dwar dak li kien sar jaf dwar il-kalunja li kienet inqalet dwar martu. Ħirġa minn fhom il-kappillan din l-aħbar lil twani serħitu bl-qies. U wara li ringrazzjaha għall-bosta drabi ħareġ minn quddiemu u qabad il-mobile. Emma, nixtieq nitolbok maħfra ta' dak kollu rġeltek issofri. Il-kappillan għalli kollox fuq il-każ. Nerġa' nitolbok maħfra. Emma, ejja, qed nistennik fejn lassa. Ħanġib it-tfal miegħi, tiġi qed nistennilk. F'inqas minn nofsi oħra hemm inkun nistennik.
Maħfilli kem kontibla. Maħfilli. Kem kontibla. Tarajtu l-axar Antonio. Jumejn ilu, dak kellu jmurawdex fuq biċċa xogħol u għalhekk ma ltqajniex. Imma allura lanqas x'hemm billek? Le, għalhekk inkwetata jien. X'hemm bidlu ma nafx kemm il-darba. Imma ma jirrispondinix. Idoq iva, imma jibqa' ma jwiġbux. Intant il-ġenituri tiegħu mort? U da żgur li mort Marija. Imma l-istess jien ma jafux sar minnu, qed iħossom ser jiġġennu. Marru anki għand il-pulizija, imma ma kellhom l-ebda riżultat. Kurjuża dil-ħaġa, u bil-karozza tiegħu ma rawdex? Le, għax inserta kellu ħsara fija, imma ma setax ma jmurx. Hemm minni ma niflax naħseb iktar bħalissa. Ħaġa oħra li qed tinkwetani, għax dak ma rawdex biex iġib somma sostanzjali ta' flus. Imma allura l-fejn mar waħdu fuq biex xogħol bħal din? U jaf, liri ma qalliex biex immur miegħu. Fija x'taħseb din? Intkom ma tafux xinu rispett lejn mir-rabbiekom, aħna trabbejna ħafna differenti minnkom. Min qalilkom li jemma diġ rispett lejkom? Intom id-din tgħidu li hekk għax il-ġoni tiegħi ma taħnux. Taħseb li dak li ngħidulek aħna mhux għall-ġid tiegħek ikun? Aħna bħala omok u missierek ġejt biss nixtiequlek Anġela. Dak nafu kieku, imma jien lil-ġoni l-ħaqt ħabbejtu. Dak ma joħodx għalik u naf x'in ngħidlek binti. Inti li dik il-familja ma taħminix, għax lanqas il-missieru ma tkellem. Ir-raġuni jien nafa, għax ċertu affarijiet int ma tafhomx, u issa se jgħallem. Dan kif mhux iwieġeb? Mhux il-każin suppost għalija? Għamilek jiċir ġewwi, murajt il-ġani jiġi. All right. Hello, Mariella. Inti okay?
Iva kellimta l-Sally u qalt li li għadha mhijiex żgur. Għandha terġa' ċempilli, jiena mbagħad inċempillek. X'qallek? Johnny mhux hemm. Thank you, Joey, thank you. Saddak fejn nixxjafek mar. Kollu sew, sinjura. Għalissa ninsab unkwetati, sur de bono. X'iġralku? L-erusta din it-tfajla sparixxa. Sparixxa? Sparixxa kif? Jumejn ilu maraw tisfu biċċa xogħol u ma ġiex lura. Ma nistax naqbdu, laqas bil-mobile. Isma' x'kull waħda. Għamiltu rapport. Tajna kieku, imma ma smajna xejn mingħand il-pulizija. Kont qed naħseb fik. Smajtu xi ħaġa dwar Tonio? Xejn si, kollox l-istess għadu. Imma dax misteru, baqa' ma ċempillekx allura. Ekku si. Dam l-affarijiet qatt ma konna nisimgħu fihom qabel. Insensa li ma marx bil-karozza tiegħu, għax kieku kienu jsibu l-karozza? Emnuni, ma nafx ma naqbad ngħid. Mhux waħedek tibżax. Kantani, kif jasal biex jagħmel kollox dak il-bniedem? Miskien int jekk iddendel kusek miegħu? Issa dak x'għamillu biex wasal li jagħmillu hekk? Jien darba staqsejtu ta'. U x'qallek? Dak sodisfazzjon. Tani, għax dakinhar inserta xurban u fetaħ qalbu miegħi. Għajdi x'qallek Tris? Qalli li Tonio darba kien jaħdem fl-istess fabbrika li kien jaħdem hu. Tonio kien jaħdem fl-uffiċċju ta' fint u Tonio kellu x'jaqsam mal-pagi tal-ħaddiema. Fimt neġuż? Kompli, għax waqaf. Ħallini nuħu n-nifs. Mela darba ta' nsterqu xi flus mill-uffiċċju. U bdil ħaġa weħel Johnny. Keċċeħ mill-ġob? U spiċċal ħabs. Mela lek allura. Heq, ma nixxi ngħidu, Johnny baqa' ma jaħmlux il-Tonio. Ma ntix tortu. Min hemm Johnny ħalef li jivvendika ruħu minnu? Jien nibża li qed ninqabdu. U niklu xi ikla ħabs, diki. Johnny jaħseb għal kollox, mhux faċli li jsibuh il-Tonio. Wara kollox ġus. Meta ħtafnih, aħna kellna wiċċna motti, ma setax jarafna. Min daqshekk veru. Isma daddu, dik tal-arusa x'kienet. Ma nafx, ma ta' nissudisfazzjon, min jaf x'kellu frasu. Għajdli John. Mela x'ġara? Minu dan ir-raġel? X'ngħidlu allura, John? Okej, ngħidlu jċempillek. Tuħux sib. Ciao. Ciao. X'ġara? Għalfej ċempillek? Ma jistax jiġi, hija tgħawdex u l-vapur mhux jaħdem. Il-biċċa jiġuż. Li m'għandux in-numru tal-mobile tiegħu? U jien ma nafux. Jien ma nafx kif ma jissejf jaħġar. Ara, naħseb li wasal. Ħammur inkellmu. Ħani ġimija. Il-Tistur Stefano. Ekku, mhux hawn Johnny? Għadu kif ċempilli, hija tgħawdex u qalli li l-vapur mhux jaħdem. U qalli biex iċċempillu waħda int. Mela dak m'għandux numru tiegħi. Ma setax isibu qal. Okej, laqqas ħaq kemm ġrejt biex ġejt fil-ħin. Issa nċempillu jien. Ħallejnik mela sur Stefano. Hello, John. Stefano jien. Imbagħad hemm? Allura kif ħa nibqgħu? Jien kellimtu dak li sqalli kieku. Dawn mhux affarijiet ta' full mobile. Meta tiġi ċempilli u nagħmlu appuntament u nitkellmu. Issejvjah il-numru tiegħi John.
Nibqgħu hekk mela. All right, John. Ciao. Ciao. Ciao mela, ciao. Aħna u kellan niltaqgħu miegħu dak u xejn. Hekk suppostu. Għajdli Edward, x'inqala? Mela kollu ser ħażin dal-għodu. Lanqas Johnny mhux hawn, għax inqabad għawdex. Inti m'għandekx numru tiegħu? Mela ċempillu, orranġa miegħu int. Kollox bil-maqlub ġejlu. Il-mara qalt li l-bieraħ ċempilt li u xek sur debono. Iva, għandi bżonn biċċa xogħol minn għandek, inti għadek poġġieħ il-madum mhux hekk. Iva, issa għandi li t-tifel miegħi, allura x'għandek bżonn? Għandi blokka flezz ix-xemxija. Jiena x-xogħol qiegħed kieku, basta m'intix maġġa l-ħabna. Ma nistax nippretendi li se tagħmel il-ġimgħa d-dieħla u xek. Imma nħalli f'idejk Nikol. Biex forsi sas-sajf inkun nista' nikrihom. O, sassajf mux dik nilqu namlu? Għajdli jint, jint dejjem nista. Trix namlu għana l-sib, nintaqaw xil għaxra ta' pilodu fej l-knisja. Famus, namlu għek mela. Bilħaq, Nikol. Kienu saru xi żviluppi dwar dak li jeb? Le, xej, sur da bono, baqa misteru dak. Ti kont tafu tiegħek il-Toni u xe? Eh, da żgur li nafu. Qabel ma qabad m'għandna konna noħorġu fl-inkjempa. Imma dak x'konnessjoni kellu m'għawdex? Darba qalli li missieru kellu xi bini mar sal-furnu Rabat imma semmek qalli. Għandek sajt baqa mistieru jbin tiegħu dak. Taf jekk kellu xi jgħidu xi ħadd li ma jaħmlux. Ħeq dwarek qatt ma qalli xejn pa. Ħeq dan minn jobodok mhux ġej joqgħod jgħidlek hux. Kolla sa' Marija. U ekku, emnuni ma nistax inaħi minn qoddu majnejja l-Taktonio. Intom smajtu dwarux. Fuq hekk konna qed nitkellmu għax Norbert, ħabib tiegħu sew. Naf għax ġieli rajthom flimkien. Miskina dik għandna ma tistax toħur ruħ. Ma tgħix tortux. Lili qaltli li kienu se jiżżewġu s-sena d-dieħla suppost. Naf, għax jien se nagħmilu xhud. Baqa ma nstema' xejn dwaru. Min jaf xi kull hemm fin-nofs. Xi raġuni jkun hemm żgur? Xi raġuni jkun hemm, imma Tonio, tifel tajjeb u serju. Mal-Malti taf x'jgħidlek min jitfa' fil-bor ma jkun jafx fiha Marija. Isma' Stefano, irid niskuża ruħi fuq dakinhar. Taf kif indannajt x'in indunajt li ma nistax niġi lura Malta. Inti, kollox sew? Ma ngorrux, ma ngorrux. Issa s-sa nagħmlu. Int kellek tgħidli kif il dak il-ħabib nizbarazzawh minn Malta? Kieku jiena sib, bes qalli biex jaqdik. Imma taf kemm jrid? Ajdli Stefano. 20,000. U xejn inqas? 20,000? Ma jaf xejda wkoll. Johnny, żomm quddiem għajnejk li din hija biċċa xogħol perikoluża. Jekk jinqabad. Ikla ħabsajba jiegħol, u miegħu aħna wkoll. M'għandix għażla x'nagħmel, dak Tonio ma jistax ikun jibqa' maqful fejn qiegħed. Din il-ħaġa trid issir. Ismek jew hekk, nofs is-somma minn flusu stess ħajħallasha. Allura x'nagħmel? Imma ngħidlu li kollox sew dwar il-flus? Iva, ilħaq mur kelmu, u mbagħad ngħidlek jien meta nistgħu nagħmlu għad il-biċċa xogħol. Mela dan mhux sal-Marsa. Ġejt uħu grok miegħi tal-akkożjoni? Nixtieq ta', imma bħalissa ma nistax. Bala ħallejtek, jien tajjeb? Ciao għalikom, ciao. Isma' dan, ġewzi fejn hu bħalissa? Int ma batux x'jaqdik ma nsejt.
Hello, Angel. Okay? Ma nistax niġi bħalissa. Għax għandu jiġi raġel ikellimni. Ma l-lesti minn mija u nċempillek. Imma xi tridni nagħmel in-negozju ma jistenniex. Nibqgħu hekk mela, Angel. Ciao. Ciao. Kolosseo Sor Buzjetta. Ok, x'għamilna hemm? Dejtni? Jien il-dak is-sinjur kellimtu, imma ma setax itini risposta definittiva. Hemm xi ħadd ieħor involut fin-nofs. U bħalissa jien sab imsiefer. Imma ħajtum imsiefer? Għax hekk dak se jkolli nħabbad bit ieħor. Lila qalli li tmiem din il-ġimgħa jkun hawn. X'taħseb? Sa tmiem il-ġimgħa nistennew, nisperaw li jasal u ma jiġrux bħal dak iż-żagħżugħ. Għal min qed tgħid? Fuq dan li qed jgħidu l-isparixxa. Skont il-gazzetta qed joffru rigal. Għal min jgħid fejn jinsab? Iva, ma kontx naf biha di. Ma kontx smajt bih dal-każ. Smajt, smajt. Għajd li ġus, għadu kemm saqsini għalik. Nesa li batek taqdieħ, bħalissa għandu n-nies ma jistax ikellmek. Għajd li xi trid, trid? Mat jew gloss, hekk tittajdlu. Ara sejjer dak ir-raġel, ħammur ngħidlu. Ċempel ġuzi, u qalli hekk hux mat jew gloss. Gloss, mela mat, x'affarijiet daw. Ħa ngħidlu mela. Gloss għallek ġuż. Inti tista' titkellem aktar minna dwar Tonio Teres. Dak, meta mardet ommu, miegħi kien jgħix, 5 snin kien ilu. Da meddaqshekk marita ommu. Le, le, dak kien dar għandi u xtaqiet ma' miegħi. Għax imbagħad ġest. Għax imbagħad ommu kellha lil Jacqueline. Meta niftaħar ġara, inħossni sa niġġennen. Qed jgħidulli waħdu ma rawdex hux. Ekku, sa fejna fien. Dak, il-lanna dejja mħadda miegħu. Għandek tajt, in-nies se kont jistudjawk u lanqas kun taf. Issa bħal dak, għax għamlu hekk. Imma hu kellu xi somma flus qalu fuq hux. Iva, għalhekk ma rawdex. Dak kien jieħu ħsieb, il-kirjiet ta' missieru. Li għandu r-rabat u mar sal-fon, dejjem hu ħasibhom. Il-kurjuża jgħid kif kien jafu li kellu jmur għall-flus. Dan ma naħsibx laqt imur parla ma' n-nies hux. Imma mhux hekk taħseb l-interess. Bla dubju, dak Tonio huwa żagħżugħ ta' fommu sikket. Min jaf il-ġenituri tiegħu għandek tajt. Dawk donhom ġamlu għafatta li msejraw aktar il-binhom. Hule, forsi l-pulizija jirnexxi l-isptar ta' dan misteru. Mhux li kien ja ħasra. Għaddu ġewwa hi ħa nagħmlilkom daqsxejn tiegħek. Xej ma ngħidlek ma, ħosiba. Jiena kif il-estiminaw nibqa' ġej dritt id-dar. Okej mela. Ciao ciao. Skużawni ta'. Dik Marti miskina se titlef rasha. Ma tistax issib moment kwiet minħabba Tonio. Ma tistax ittija tort. L-hom dejjem hu. Mingħand il-pulizija bqajtu ma smajtu xejn. Xejn sissa, imma huma għadhom għaddejjem xogħolhom. Tiskantaw, imma da mhux xogħol ħafif ngħidu ha. Allura laqas il-karozza tiegħu ma sabu. Dakinhar ma marx biha, għax żviluppatlu xi ħsara u beża jmur biha. Tiskanta kif jiġu l-affarijietux. Għax kieku mar biha, bis-saħħa tagħha forsi kienu jsibuh. Kulħadd hekk qalli, jiena ħaġa waħda tiskantani. Jekk min attakka lil Tonio ħatfu biex joħodlu l-flus li kellu fuqu. Kif kien jaf li Tonio ma rawdex biex iġibli dawk il-flus? Dan għalija huwa misteru. Sewa sewa qed tgħid, għax dan ibnek ma naħsibx li mar jgħid kulħadd li se jrawdex biex iġiblek dak il-flus. U żgur ukoll, jiena dik Marti qed tinkwitani. Jiena llum ġejt għax-xogħol, ili erba' tiegħu nirsaqlaw. Ilħi kollu ndur magħha biex nipprova nderrila. F'biċċa nkwit bħal di, il-familja tiġi l-ewwel u x'hekk. Għandek tgħid imnalla għandi l-ommi għax ikil jum kollu ddur magħha. Nitolbu, dak biss li nistgħu nagħmlu u x'hekk.
u li kieku mhux għax kun sot fil-fidi, tibda tgħid l-eżijiet. Kif inhi s-sitwazzjoni? Ir-ranġa ġoni ma tfajla? U x'irranġa ranġa, dak sa jibgħat nilqabel qabel iżmin lili. Imma taf fuq ix tlewmu? Alla dak lili jgħidli xi ħaġa. Taf biex insajjarlu u naħsillu ħwejġu biss qiegħda. Tiskanta kif inbidlu tfalux? Kien tant tifel tajjeb meta kien żgħir? Mela x'inhu? Dawk li jagħmilha magħhom ħasruh. Mario, tassew dak li smajt? Skont xi smajtux. Xi ħadd qalli li tfajla tiegħu tqila. Taf biha din. Santa Maria, din kien jonqos issa. Le, le, jien ma nafxejn dwar hekk. Mela jista' ma jirranġax magħha wkoll. Ipprova ra kif tagħmel u kellmu bil-ħlewwa, forsi ma tafx kif jibdel femtu. Grazzi tal-lijak li Alexia. Issa nara x'nista' nagħmel. Dak fejn baqa' t-tifel, inbatu jixfilek. Bl-inkwiet li għandi fuqi, kont insejtu lil Ryan. Kemm dom, kont insejtek. Magħluq kien nan. Ejja ħammarru għax dar waqt jidlam. Għandek tajt sewa jgħidu, illum jew għada, iż-żejt jitla fuq l-ilma. Għal-kastaġonijiet tajt Rose. U mela x'inhu, ma kontx nistennija minnu dak. Bil-mod, minn ti xed taħseb li ġoni x'għaddi simxi flartu? Tidher li ma taf xejn dwaru? Xi tridni nkunna? Taf xi ħaġa oħra jaqgħu hemm? Jalla waħda, inti minn tix minnaw, għalhekk ma tafux biż-żejjed il dak. Ivajdli Ġanella. Dak darba kien imdaħħal f'każ fejn qassis ġi msawwa tal-mewt. Kien qassis mill-parroċċa tagħna. Kien imdaħħal serqa mill-Knisja u dan aħħar kellu tfajla u għajta qala telaqa. Issa hej, fih il-ħobs ukoll. Ara ġej Alexia, noqogħdu attenti kif nitkellmu għax dik ħabiba Tom Johnny. Lil dik qatt ma kellim tajjin. Alla sew Alexia. U hekk, fid-dinja qatt ma tista' toqgħod bi kwietek. Mhux waħdek tibżax, inti taf il-ħabiba tiegħi Rose. Ġieli rajta miegħek, imma qatt ma kellimta. Rose, din Alexia jisimha. Poġġi hawn ħdejna. Nixtieq imma ma nistax. Hemm il-ħabiba tiegħi Marion xejn misew. Ġarala. Mhux ħabbabina li ġrana. Inti tafu l-Johnny jux hekk. Nafu ngħid, se jeqrida lill-ommu dak. Dak Johnny l-istess wieħed li semmejtli. Kollu kemmu, ir-raħal kollu mhix hawn dak li għamel. Zvinturata wiss dik il-mara għandek tajt. Veru, l-ewwel żewġa u issa bina. Skużawni, imma issa se jkolli nħallikom. Ejwa, sorbu zjetta, emma jek dak ma żamx kelmtu. Jien xi ħtija għandi. Jiema joħra se jasal. U ja ħasra jumej mhux mala jgħaddu. Għax biex ngħidlek ċempilku jien ukoll. Laqas ħaq li nisfrattaw kollox issa. Ħalli f'idejja, jien ninformak mill-ewwel malli jasal. Tajjeb? All right. All right, ciao. Ciao, narak. Ma tippersodeħx mala jidher raġel. Hello, min hemm? Aw, sur Devon, skużani, ma raftekx. Ma kellekx tibgħat lil dak ir-raġel għall-arblu. Meta ġej? Għada l-ħamis u x'hekk. Flash rem ikun. Ara rizhom il-ħin għax fil-ħodu għandi appuntament l-isptar. U ma nistax m'ammux. Ħalli f'idejja. Le għamil sew li għat li ħabba l-isptar. Ciao. Ciao. Prosa tal-li ġor, et ma kellekx tibgħatli lil Juice illum.
Kif? Mela maġiex? Kiku ġi, ma konċ ninqala jien, mhux hekk? Dak ilu xi sija nofs li telaq minnha u bisuppost jiġi għandek. Allura da fejn se tamar? Ħan ċempillu waħda. Mhux iwieġeb, kurjuża di. Isma' Daddu, inta f'kellu xi mhur x'imkien ieħor dak? Kellu l-mur igalax liħor qal biex iġib l-għodda. Ħan nerġa' nippruvalu, ha? Għal xej, mhux jisma'. Mija għandu jagħmilha dak? Daddu! Ejlaw, ha! Isma, Daddu, itlaq minn idejk. Aqbad l-għodda u mur maġiġi għax għandu bżonn. Ħalli f'idejja, ċif. Kollox sew Ġanella. Aw fej sejra? Sejra naqdi l-ommi ju, għax ħammur nġibla t-tabib għax ma tiflaħx. Hukk kien ġej mill-Ingilterra x'għamel? Iva, jew mejn ilu wasal. Għamil li pjaċir. Għajdlu jiġi waħda sanda x'għandi bżonn ninkellmu fuq biċċa xogħol urġenti. Ħalli f'idejja mbagħad ngħidlu, inti għandek mowbajt tiegħu. Ngħidlek il-verità kelli, imbagħad mur biex infittxu ma sibtux. Tlaqtek ġej xaġaq xejn maġla, saħħa. U aħna ġejjin ukoll. Allora x'iġralek ma' Johnny jgħid? Keċċini mix-xogħol dak l-annimal. Imma ma naħseb li kaċċikal xejn, x'għamiltlu? Kellim murant wieħed nagħmel biċċa xogħol. U peress li kien għadu l-ħimma morċ. Sadattant mort namel bicċa xolla, għantom mitfajla tijaj. Ix-xol ħabbatni, u marriċ naqataċċajt maħħom. Għamilt ħażin ġusta, issa t-tarax ta' għamil biex jissib xol jħor. Mux faċli, imma jien nirranġaħ li ġoni. Kif kienek irrabjat? Ġuzi mal-lassa tal-pulizija u għalilhom x'kien għamel Johnny. L-ispettur li kellu fidu l-każ ta' Tonio malajr ħa azzjoni u dakinhar stess Johnny sab ruħu arrestat. Wara, ambulanza marret fil-post fejn kien jinsab maqful Tonio flimkien ma' Ġuzi biex ħelsu lil Tonio li ġie meħud l-isptar Mater Dei għal aktar kura. Meta nara dal-ħadid, niftakar kemm dom maqfur wara l-ħadid f'dak is-sotterran. Issa dak għadda, Tonio. Aħseb biss fil-futur.